Il-Partit Nazzjonalista dejjem molla il-kwalità tal-ħajja tan-nies u għalhekk Gvern ġdid Nazzjonalista jiggarantixxi żvilupp sostenibbli bi priorità lill-ambjent. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa li saret mal-Malta Development Association. Dan wara li ftit tal-ġranet ilu l-MDA ħabbret il-pre-budget document tagħha. Fil-laqgħa li saret l-erba' wara nofsinhar, Bernard Grech innota l-kontributi li tat din l-assoċjazzjoni fis-settur tal-bini u fl-istess tikkritika l-fatt li l-Gvern mhux qed jinvesti fl-infrastruttura tal-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif il-Partit Nazzjonalista mhux se jkun taxkil għal min jinvesti, imma se jkun pro-business fil-waqt li tenna li l-Partit Nazzjonalista irid li l-iżviluppatur ikompli jaħdem u jinvesti. U għalhekk il-Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qed inaqqas il-burokrazija sabiex kulħadd jieħu dak li ħaqqu bidritt. Bernard Grech spjega wkoll li l-Gvern Nazzjonalista se jkun determinat u iffukat biex jagħti direzzjoni ċara għal pajjiżna. Aħna ninsabu ffukati biex nagħtu direzzjoni biex l-investituri ikun jistgħu jaraw u jifmu u b'ċertezza serħu rashom illi fejn jixtiequ jmorru huma jew fejn jixtiequ immorru aħna u nieħdu dal-pajjiż huma jistgħu anke jinvestu moħħhom mistrieħ. F'dan is-sens allura l-MDA li hija waħda mill-imsieħba soċjali ewlenin f'dal-pajjiż mhux biss nemnu illi flimkien nistgħu nibnu Malta aħjar, Malta illi mhux biss nassiguraw li jkun hawn l-investiment u l-iżvilupp u li l-ekonomija tkompli tikber, imma li kulħadd jerfa' r-responsabbiltajiet tiegħu biex ikollna ambjent tajjeb, sostenibilità, kwalità ta' ħajja għaliex għalina il-well-being tal-persuna jiġi l-ewwel u qabel kollox. Il-President tal-MDA Michael Stivala min-naħa tiegħu spjega illi il-Partit Nazzjonalista qatt ma beża mill-progress u għatenna illi dokumenti pubblikat mill-assoċjazzjoni huwa ffukat fuq numru ta' punti illi għandhom jiġu implementati bl-aktar mod urġenti fosthom fejn tidħol l-infrastruttura. Stivala insista li dan il-budget irid ikun wieħed ċar illi jiffoka fuq tkabbir ekonomiku u li jwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar. Aħna wkoll ġifieri ħanibqgħu nenfasizzaw li jkun hawn tkabbir ekonomiku, ġifieri tkabbir ekonomiku huwa wkoll il-prijorità, għax imma tkabbir li jkun wieħed sostenibbli, tkabbir li jsir biktar ħsieb, tkabbir fejn ma jkollni bżonn iktar volumi ta' nies, imma fl-istess ħin ikollna tkabbir fejn naslu nkunu iktar effiċjenti. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ix-Shadow Ministers Rebecca Borch, Jerome Caruana Cilja, Stanley Zammit u Ifan Castillo.